Mela, Kalamita jkompli hawnhekk ma' Kane Side li il-niftit isni ma narak. Imma naħseb għax meta ġejt inti jien ma konċaw. Iva. Naħseb xi ħaġa hekk kienet hux. Ekku. Għax daqqa waħda, xkont sara fil-ħana jidrok li uftakart li vera il-naftit ma niltaqgħu. Eżatt. Mela, manager l-komunikazzjoni fi dan il-lob responsabbli u aħna nisħu ħafna, nitkellmu ħafna u waslu l-messaġġ kemm nistgħu biex anka nilħqu lil dawk il-persuni, lil dawk in-nies li forsi għandhom bżonn naqra iktar għarfien u forsi anka xi kultant xi ftit beżbiża żgħira. Ekku, tingiża żgħira ma tagħmel dan il-ħadd. Naqra issa tixħal bozza rajt jien hekk, naqra alarm. Mhuwiex ħsara. Mhux hekk. Għaxxej. Mela, ir-responsabilità fil-lob tal-azzard. Nsellimlek, Tiziana, u nsellem l-telespettaturi kollha. Iva, ir-responsabilità hija importantissima, mhux fil-lob tal-azzard biss, imma f'kull ħaġa li nagħmlu f'ħajjitna, speċjalment f'dawk l-attivitajiet kif dejjem nirrepeti li ikunu kemm xejn riskjużi f'ħajtek. Il-lob tal-azzard kif inhu riskjuż? Riskjuż għaliex inti qed tirriskja flusek, qed tilab flusek bit-tama li terbaħ ammont ikbar minn dak li labt sissa. Jiena Tiziana nħobb naqsam il-logħba, il-perkors tal-attività tal-logħba tal-azzard fit-tlieta fejn għandek l-ewwel stadju fejn il-persuna ma jkun qed jagħmel xejn ħażin, ikun qed jilgħab il-logħba tal-azzard, ikun qed jirriskja flusu imma b'responsabbiltà xiġifieri li ikun qed jimxi mal-limiti ta' ħin u ta' flus. U hemmhekk kif dejjem jiena nisħaq ma jkun qed jiġri xejn ħażin, anzi l-persuna tkun qed tilab within limits u tkun qed tgawdi il-pożittiv li jġib miegħu il-lob tal-azzard li huwa s-soċjal, inti tissoċjalizza, qed tikkomunika, qiegħed mal-ħbieb, qiegħed ma' sħabek u qed tatwa l-attività bħala divertiment u sors ta' divertiment u rekreazzjoni. It-tieni stadju għandek fejn il-persuna, it-tieni stadju huwa l-aktar stadju importanti Tiziana fejn il-persuna jew ħatibqa' tilab fil-limiti tagħha tal-kontroll. Jew inkella għal xi raġuni jew oħra tibda tiżgarra ftit u b'mod regolari. Hemmhekk it-tieni stadju kapaċi iwassal għat-tielet stadju, it-tielet stadju tal-kompulsività fejn il-persuna tibda tilab b'mod regolari ta' kuljum biex niftehmu u il-patoloġija fejn il-persuna tiġi ossessjonata bil-logħba li tibda tagħtiha importanza żejda u tibda titfaħħal post numru wieħed f'ħajjitha, post numru wieħed fuq il-ħajja soċjali, fuq il-ħajja professjonali u speċjalment nsibu każijiet fejn il-logħba tiġi aktar importanti mill-familja u mit-tfal. Jiġifieri ta' kull vizzjuż jieħu importanti li nżommu mal-ewwel stadju, nżommu mar-responsabbiltajiet tagħna kif naraw li isma' b'mod regolari qegħdin naqbżu il-limitu u nistgħu niftħu twieqi ta' reperkussjonijiet irridu nkunu kapaċi biżżejjed li kif poġġejna fuq il-mejda tal-logħob inqumu minn fuq il-mejda tal-logħob u ngħidu isma' jiena lagħbt biżżejjed għallum u daqshekk jiena ilħaqt il-budget, jiena ilħaqt il-limitu ta' ħin tiegħi u daqshekk għaliex għax jekk nibqgħu nafsu fuq il-limitazzjonijiet tagħna hemmhekk kapaċi nidħlu f'problematiċi kemm finanzjarji, kemm professjonali, illum il-ġurnata issib min jilgħab b'mod ferventi anke waqt il-ħin tax-xogħol fuq il-post tax-xogħol, jiġifieri nkunu qed nirriskjaw mhux biss il-benesseri tagħna imma wkoll tar-responsabbiltajiet tagħna, tal-familja tagħna, tat-tfal tagħna. Naf li hemm ħafna nies ikunu qegħdin isegwuna, jkunu attenti għal dak li nkunu qegħdin ngħidu. Ejja ngħidu li hemm xi ħadd illi għadu kif skopra illi membru tal-familja daħal fil-vizzju, forsi qed jaraw, forsi jinnaf imġiba mhux tas-soltu. Jafu wkoll xi kultant labna biljett, lemmulaw, jew forsi ħriġna xi ħaġa, eċċetera. Imma di saret naqra iktar avvanzata sa dal-istadju.
Ara, bħala parir ċkejken li l-fondazzjoni tagħti hija li number one din hija realtà. Ġifieri għal xejn naħarbu minnha u le ma ġara xejn u le mhux vera u le irridu naċċettawha u rridu nitalmu narfuha u nfittxu s-sapport. L-ewwel ħaġa li kemm jista' jkun il-maħbuba tal-ivvizzjat jew il-maħbub tal-ivvizzjata jieħu ħsibu jew tibda tieħu ħsibu jew il-finanzi tal-familja u speċjalment tal-ivvizzjat. Ma jħossuhomx li qed jonqsu l-persuna anzi bekk. Ekku biex kemm jista' jkun inżommu l-persuna l-bot mill-flus. Għaliex il-lob tal-azzart il-riskju huwa tal-flus, allura nżommu l-bot mill-flus. Barra minn hekk inkunu preparati għal rikjesti ta' finanzjament. Ġifieri, il-maħbuba tiegħek, il-maħbub tiegħek tista' saħansitra tinżel arkub tiegħek quddiemek u titolbok il-flus biex tilab, irridu noqogħdu attenti. Jekk aħna nagħtu il-flus biex il-persuna tilab ma jfissirx li qegħdin ngħinu lill-persuna. Anzi, normalment nkunu qed nindaħlula aktar rasa fir-ramel. Ġifieri noqogħdu b'seba' għajnejn. Kemm jista' jkun nippruvaw nżommu kalmi, naf biżżejjed li ikun hemm eċitament żejjed, ikun hemm rabja żejda, jkun hemm biża', ikun hemm biki, jiġri dawn mhumiex sitwazzjonijiet sbieħ u feliċi, imma rridu naċċettaw li aħna rridu nkunu b'saħħitna għal maħbubin tagħna. U kemm jista' jkun ma nitfawx kompletament lil persuna f'del negattiv, speċjalment fejn ikun hemm it-tfal fin-nofs. Imbilli il-maħbub tiegħi imbilli żewġi qed ibati sfortunatament mill-vizzju tal-lob tal-azzart ma jfissirx li m'għandux ikompli jara lil uliedu. Jiġifieri noqogħdu attenti u nżommu kollox fil-bilanċ tissjana. Ekku. Sa dan it-tadejn dawru l-paġna issa x'parir nagħtu lil min għandu l-vizzju, lill-vizzjat. Iva, ara min għandu il-vizzju l-ewwel ħaġa importanti ħafna li l-persuna vizzjata taċċetta magħha nnifisha li għandha vizzju u mhux faċli Tizzjana. Normalment u li din kienet ta' darba u li din kienet ta' darbtejn mhux ħanerġa' nagħmilha. Insibu każijiet fejn il-persuna terġa' taqa'. Mhux dejjem għal finijiet ħżiena, aħna nsibu każijiet fejn persuni jilagħbu biex jippruvaw jagħtu ħajja aħjar lil uliedu. Imma rridu nkunu konxi, maturi, intelligenti biżżejjed biex narfu li r-rebħ fejn jidħol il-lob tal-azzart huwa kollu marbut mal-fortuna. M'hemm l-ebda reliġjożità fil-logħba tal-azzart, ġifieri rridu noqogħdu attenti. Il-fortuna tilab sema. Jekk persuna tkun rebħet ammont, ma jfissirx li ħaterġa' terbaħ ammont ieħor fl-istess ġimgħa. Ġifieri mhux l-ammont li nerbħu rridu nofqu kollox biex nerġgħu nerbħu d-doppju kemm jista' jkun. Nżommu kollox fil-limiti, nżommu l-bilanċ, nżommu rasna fuq onqna, ngawdu il-pożittiv tal-lob tal-azzart imma dejjem nżommu f'moħħna in-negattiv. Jekk persuna qed bagħti mill-vizzju hija konxja ta' dan, inħeġġiġha biex iċċempel fuq il-linja ta' support nazzjonali tagħna kif jidher fuq l-iskrin. Wieħed 777 jekk saħansitra l-persuna tiddejjaq is-semma leħinha, is-servizzi tagħna huma kollha f'konfidenzjalità assoluta, imma tista' tidħol fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt, bottom right hand corner hemm l-option hemm il-ċirku taċ-ċett fejn persuna bl-istess mod flok is-semma leħena tkun tista' tuża l-apparat teknoloġiku biex tiċċettja mal-aġenti mħarġa tagħna. Inħeġġiġkom min iħossu li b'daqsxejn b'diskors qed innigżu biex ixaqleb il-folja ta' ħajtu għal pożittiv. Mhux biss għalih imma speċjalment għall familjari tiegħu. Ekku. Grazzi ħafna Kejn tal-li kont magħna bħal dejjem. Grazzi lilkom tal-li qegħdin attenti u tiddejqu xejn illi anke jekk hemm membru tal-familja u jixtieq ikellem lil Kejn jew it-tim kollu għax Kejn mhuwiex waħdu. Hemm mezzi faċli ħafna. Wieħed 777 biex intom iċċemplu tistgħu anke tużaw iċ-chat fuq Facebook, fuq Instagram, fuq kull imkien ħassibu
mod faċli u komdu għalikom biex intom tagħmlu l-ewwel pass. L-ewwel pass dejjem diffiċli veru. Imma naslu. Xin namlu l-ewwel pass diġà ħanħossuna ġar darbi tajjar. Ġifieri anka il-familjari u anka partners li jgħixu ma' persuna li għandha dan il-vizzju tistgħu intom ukoll tagħmlu d-differenza. Grazzi. Grazzi lilek. Grazzi lilkom tal-jiet. Is-sekwuna ibqgħu hemm ma xfadlilna ta' fadal.